Is-sitwazzjoni bħalissa tinkwetani ħafna x'tqajjem ħafna mistoqsijiet. Is-sistema legali u gudizzjarja tagħna hija effettiva biex tistħarreġ u tikkastiga l-korruzzjoni. Il-Kostituzzjoni tagħna hi mgħammra bl-għodod meħtieġa għal sitwazzjonijiet barra min-normal. Is-sistema politika tagħna b'żewġ partiti politiċi ewlenin hi iktar vulnerabbli għal ħallelin u frodisti. Nammetti li m'għandix risposta immedjata għal dawn il-mistoqsijiet. Klim il-Prim Imħallef Emeritu Vincent DeGaetano f'intervista mal-Gazzetta The Sunday Times of Malta kif jinsab lura Malta wara li temm żewġ termini bħala imħallef tal-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem fi Strasburgu. Mistoqsija jekk Malta bħalissa għandix kriżi kostituzzjonali, l-Imħallef DeGaetano qal li bħalissa għandna kriżi tal-istituzzjonijiet għaliex qed tolqot entitajiet u persuni pubbliċi li ma nħolqux mill-Kostituzzjoni. Dawn jinkludu l-Pulizija, il-partiti politiċi u regolaturi u awtoritajiet varji li nħolqu tul is-snin. U tenna li l-Kostituzzjoni Maltija hija essenzjalment b'saħħitha, iżda jekk in-nies maħtura biex jamministrawha m'għandhomx dik li sejjaħ il-moralità kostituzzjonali, il-Kostituzzjoni tispiċċa sservi l-interessi tal-individwu jew tal-partit minflok il-ġid komuni. L-Imħallef DeGaetano stqar li ma jaqbilx ma' min qed jgħid li l-President għandu ftit poteri, minn barra l-fatt li l-President jista' jneħħi Ministru jew il-Prim Ministru jekk il-pożizzjoni tiegħu ma tibqax waħda tenibbli, iżda il-President għandu wkoll l-awtorità jekk mhux id-dmir morali li jitkellem kontra dak kollu li jerri il-moralità kostituzzjonali u l-istituzzjonijiet. Mistoqsi dwar id-distinzjoni bejn ir-responsabilità legali u r-responsabilità politika, l-Imħallef Vincent DeGaetano qal li bħalma ġudikant jaf id-differenza bejn dak li jista' jew ma jistax jagħmel u bejn dak li għandu jew m'għandux jagħmel għal raġunijiet ta' etika l-istess jgħod għal politiċi. Hemm ċirkostanzi fejn politiku jaġixxi b'mod legali iżda b'mod irresponsabbli fuq livell politiku. Ir-responsabilità politika, kompla l-Imħallef DeGaetano, timplika għarfien tal-fatt li persuna qiegħda f'kariga pubblika biex isservi l-komunità kollha u għal ġid komuni u li m'għandix tuża dik il-kariga pubblika għal gwadan personali, li jfisser li hemm standards ta' imġiba morali għal politiċi. Għaldaqstant temm il-Prim Imħallef Emeritu meta politiku jiżbalja fil-konfront ta' dan il-ġid komuni u dan l-istandard ta' mġiba morali mistenni minnu, dak il-politiku għandu jirriżenja irrispettivament jekk dak li ġara ma kienx illegali.